Quddiem folla ta' nies mill-isbaħ li attendit biħġara għal mass meeting tal-Partit Laburista f'jum il-ħaddim fil-Belt Valletta, il-Prim Ministru Robert Abela nota d-differenza fil-ħidma bejn iż-żewġ partiti politiċi brabta ma' pajjiżna. Waqt id-diskors tiegħu il-Prim Ministru sostna li b'differenza għallum iż-żmien ta' Gonzi PN ħoloq żewġ klassijiet ta' pensjonanti minn twieled qabel 1962 u dawk li twildu wara. Sostna li bil-kontra dan il-Gvern elimina dik id-diskriminazzjoni. Magħna il-pensjonanti kollha tafu fejn qegħdin. Tajna l-10 żieda fil-pensjonijiet u fir-raba' baġit minn 5 ta' din il-leġislatura se nerġgħu inżidu il-pensjonijiet. Dik hija l-kelma li jien qed nagħti lilkom. Kelma li tissarraf ġid ukoll ma' min huwa l-aktar fil-bżonn. Hawn il-Prim Ministru sostna li rridu nibqgħu konxju saqajna mal-art ta' realtajiet ta' kulħadd u għalhekk irridu nkomplu naħdmu biex nindirizzaw il-ħtiġijiet tan-nies. Il-Prim Ministru ħabbar kif f'Ġunju li ġej dan il-Gvern se jkompli jagħti iżjed bit-tieni pagament tal-benefiċċju addizzjonali għall-għoli tal-ħajja. Fuq żewġ pagamenti f'din is-sena se jkunu tqasmu mal-50 miljun euro lill-familji. Il-Prim Ministru ta' diversi eżempji ta' kif dan il-Gvern għen lil ħaddiema bil-proposta mill-manifest elettorali Malta flimkien. Dan fost oħrajn l-ikbar tax cut fl-istorja aħjar lil ħaddiema tas-servizz pubbliku u dalwaqt se jkun qed jiġi ffirmat ftehim kollettiv ieħor għall-letturi tal-MCAST. Da minn barra li nhar il-ħadd li ġej se jkun qed iwettaq benefiċċju ġdid mistenni minn bosta. Anka aħna f'dal pajjiż anka gym membership qegħdin nagħtu b'xejn u nhar il-ħadd li ġej inwettqu dik il-miżura illi wedna fl-aħħar baġit. Dan kollu iva huwa possibbli għax bnejna l-aqwa ekonomija fl-Ewropa kollha. Il-Prim Ministru Robert Abela ċenna kif ħaddieħor qed jipprova jċekken il-kisbiet kbar li dan il-pajjiż qiegħed jagħmel u ma jaħmlux li dan il-pajjiż se jkompli miex il quddiem. Hawn sostna li fl-għaqda hemm is-saħħa imma l-Oppożizzjoni qatt ma tista' tifhimha għaliex moħħha biss fil-firda, fil-ġlied u t-tajjir. Tenna li din hija oppożizzjoni tal-qtieħ il-qalb. Dr. Abela sostna li ta' Gonzi PN Version 2 ftit żmien ilu qalu li dan il-Gvern mhux se jirnexxielu jilħaq il-miri finanzjarji u li d-dejn se jisplodi, però hawn ukoll marru żmerġ għaliex mhux tal-intlaħqu l-miri imma l-pis tad-dejn naqas. Politika dik li jafuha ħafna huma tal-komdi huma komdu kulħadd. Ara aħna bil-kontra inwedkom u tafu li miegħi il-kelma li flimkien se nkomplu naħdmu biex inwettqu aktar u aktar u aktar għalikom. Għall-familji kollha tagħna, għat-tfal kollha tagħna, għall-pensjonanti, għaż-żgħażagħ, għall-istudenti, għall-first time buyers. L-istess għall-persuni b'diżabilità, għall-ħaddiema kif ukoll għan-negozji, għal kulħadd. Il-Prim Ministru sostna li bħalissa ħaddieħor qed jorokidu għax pajjiżna ġie attakkat fuq investiment li bih twettaq tanġit. Dan għaliex ħaddieħor ikejjel is-suċċess b'kemm jirnexxielu jagħmel ħsara lil Malta. Imma minkejja dan kollu l-Prim Ministru sostna li dan il-Gvern se jibqa' jkun sod favur Malta u ħadd mhux se jaqtalna qalbna. Aħna wieġbu lura b'aktar xogħol favur pajjiżna, favur il-familji, favur il-ħaddiema, b'tama u b'sens qawwi ta' pożittività. Is-suċċess ta' pajjiżna nikdbuh flimkien biex minnu igawdi l-poplu Awċi u Malti kollu kemm hu.